Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. L-Europarlamentari Laburista Alexa Giussaliba espona l-abbuż ta' fondi Ewropej intiżi biex jippromovu x-xogħol tal-membri parlamentari Ewropej. Huwa talab li l-Parlament Ewropew jinvestiga kif qed jintefqu l-fondi Ewropej abbinati mal-kampanja imsejħa Ewropej. Fi-stqarrija ntqal li dawn il-fondi li huma intiżi biex jiġi apprezzat ix-xogħol leġislattiv imwettaq mill-membri parlamentari Ewropej riċentament intużaw biex jippromovu l-kritika ta' Roberta Metsola fi kwistjoni li mhix relatata mal-Parlament Ewropew. Giussaliba saħaq kif il-ġurnali Malta Today u Lavin Malta ingħataw l-inkarigu li jippubblikaw artikli relatati max-xogħol imwettaq mill-MP. Il-kondizzjonijiet tal-għotja jindikaw li l-ġurnali huma assolutament ħilsa li jippubblikaw kontenut tal-għażla tagħhom, sakemm il-kontenut huwa relatat max-xogħol tal-MP fil-Parlament Ewropew. Intqal kif l-artiklu kwistjoni pubblikat mill-Lavin Malta huwa ntiż biss biex ixandar il-kritika ta' Metsola għal ħidma tal-Gvern Malti f'azzjoni industrijali fl-Università. Lavin Malta ġustifikaw dan l-artiklu bħala rilevanti għal kampanja biex Metsola terġa' tiġi eletta. Giussaliba stqar li l-miri tal-kampanja Ewropej imkien ma jgħidu li l-fondi għandhom jintużaw biex jippromovu l-kampanja tal-MPs eżistenti ħalli jiġu rieletti. Dawn il-fondi huma ntiżi biex tingħata informazzjoni imparzjali dwar l-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju dwar l-opinjonijiet tal-kandidati fuq materji Ewropej u dwar ix-xogħol imwettaq mill-MPs fil-Parlament. Sinkompli ntenni l-pożizzjoni tiegħi li dan l-artiklu mhuwiex konformi mal-miri tal-kampanja imħallsa mit-taxxi taċ-ċittadini u għalhekk għandu jiġi investigat, temm jgħid Alexa Giussaliba.